Binqas minn 3 xhur għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, il-programm 2405 li ser jibda jixxandar minn għada sir ilaqqa lit-telespettaturi ta' One mal-kandidati kollha tal-Partit Laburista għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Ta' kull nhar ta' tnejn il-programm ser iwassal il-profil ta' żewġ kandidati mill-aspett personali, professjonali u politiku. Permezz ta' dan il-programm il-kandidati ser ikollhom l-opportunità li jirrakkontaw esperjenzi personali u juru x'jistgħu joffru lill-poplu Malti u Awċi bil-kandidatura tagħhom. Il-Partit Laburista għandu tim ta' 12 kandidat approvat għal elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew li ser isiru f'Mejju li ġej. Il-kandidati viċin tiegħek huma Lino Bianco, Clint Camilleri, Peter Cordina, Miriam Dalli, Cyrus Sengerer, Mario Farrugia Borch, Charlon Guder, Ivan Grishti, Marlene Mizzi, Alfred Sant, Deborah Schembri u Flair Vella. Kandidati minn oqsma differenti tal-ħajja li flimkien jagħmlu l-aktar tim viċin tal-poplu Malti u Awċi. Jiena ngħid li dawtnax kandidati jirrappreżentaw tista' tgħid varjetà ta' esperjenzi kemm personali u kif ukoll anki politiċi. Fil-fatt għandna taħlita ta' kandidati li huma tista' tgħid dejjem ħadmu fil-partit, għandna oħrajn ġejjin b'esperjenza ġdida anki politika li sa ftit ilu ma kinux fil-Partit Laburista, però ħassew li huma komdi jikkontestaw mal-Partit Laburista. Apparti minn dan, l-ammont ta' kandidati għandhom esperjenza wkoll professjonali differenti, ġejjin minn kull mixja ta' ħajja li fil-fema tiegħi flimkien se jkunu qegħdin jirriflettu s-soċjetà Maltija in ġenerali. Il-programm 2405 jixxandar kull nhar ta' tnejn fis-6:15 ta' filgħaxija.